Il-Ministeru għall-Edukazzjoni appella lill-Unjoni Maltija tal-Għalliema l-MUT biex tirrikonsidra d-direttivi li taw biex ma jsirux l-eżamijiet tal-Malti u l-Matematika fl-iskejjel medju u sekondarji. Dan wara li l-MUT ilmentat li l-għalliema qegħdin jgħallmu 25 lezzjoni fil-ġimgħa, jiġifieri l-akbar ammont ta' lezzjoni li jistgħu jgħallmu. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Permanenti Frank Fabri saħaq li fl-laqgħa ta' konċiljazzjoni li sejjaħet mal-Union ħareġ li huma każijiet eċċezzjonali meta l-għalliema jintalbu jagħmlu 25 lezzjoni fil-ġimgħa. Spjega li fil-preżent huma biss 11 l-għalliem minn 176 fil-Malti u wieħed minn kull 4 għalliema fil-Matematika li għandhom 25 lezzjoni fil-ġimgħa li jammontaw għal 3.5% tal-għalliema kollha. Is-Segretarju Permanenti spjega li fil-ftehim settorjali mill-ħuq f'Diċembru tal-2017 tejjeb il-kundizzjonijiet għall-għalliema bil-kbir meta mqabbel ma' dak li kien hemm qabel. Fost l-oħrajn il-ħin tal-għalliema mal-istudenti tnaqqas bi kważi 15% kif ukoll tnaqqsu l-klassijiet minn 25 student għal f'ċertu każijiet 20 student. In-numru tal-lezzjonijiet niżżel ukoll minn 26 għal 25. Dr. Fabri sostna wkoll li l-Ministeru ħareġ sejħa l-ingaġġ tal-għalliema u minn Marzu li għadda diġà ġew ingaġġati l-għalliema. Riġna sejħa tal-għalliema minn ħafna qabel ma kienet toħroġ qabel. Għall-ewwel darba is-sejħa nħarġet b'tali mod li tibqa' miftuħa. Jiġifieri nistgħu nibqgħu ningaġġaw tul is-sena kollha m'hemmx għalfejn terġa' toħroġ is-sejħa tal-għalliema. Semma li s-sejħa tibqa' waħda miftuħa matul is-sena. Minn Marzu ingaġġajna 14 l-għalliem ġdid tal-Malti u 6 għalliema ġodda tal-Matematika għall-lest għas-sena d-dieħla. Irridu ngħidu wkoll li fejn jitlu għalliema m'għandniex restrizzjonijiet. Dawk l-għalliema li huma eligibbli u li jgħaddu mill-interview il-Ministeru jingaġġaw. Dr. Fabri spjega li l-Ministeru laqa' u għamel tiegħu 17 il-proposta li resqet l-MUT u li kienu diskussi mal-Ministeru fit-12 ta' April li għadda, inkluż flaqa li saret ftit tal-ġimgħat ilu. Għalli dawn se jkomplu jiġu diskussi fl-oħra fil-11 ta' Ġunju. Saħaq li wara sena ta' studju l-istudenti jingħataw l-opportunità li jkunu assessjati. Il-Ministru Evarist Bartolo sostna li bħal dejjem il-Ministeru dejjem għażel jimxi fi triq diffiċli jilħaq il-ġid komuni, semm iżda li hemm tmili jittieħed ħsieb l-istudenti u għalli nsab inkwetat bit-tħassib ta' tfal u l-ġenituri u għalli ma jistax tinħoloq sitwazzjoni fejn ibatu l-istudent. Mhux sewwa li mbagħad ikun hemm direttiva li tolqot lill-għalliema kollha tal-Malti u tal-Matematika u tolqot lill-istudenti tagħhom. L-appell tiegħi għal ġid tal-istudenti, għal ġid tal-għalliema, għal ġid tal-ġenituri li l-Malta Union of Teachers tirrikonsidra l-pożizzjoni tagħha dwar id-direttiva li tat biex l-istudenti la jkollhom eżamijiet u anqas assessjar. Spjega li minħabba kwistjoni li qed tolqot 3.5% tal-għalliema saret direttiva li qed tolqot il-100% tal-istudenti fis-sekondarja. Il-Ministru Bartolo temm jgħid li b'sinjal ta' rieda tajba l-MUT għandha terġa' tikkonsidra l-azzjonijiet tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.